Tfaxxa fix-xejn il-pjan li ż-żewġ kumpanniji ta' telekomunikazzjoni Vodafone u Melita jingħaqdu flimkien u joperaw taħt l-isem tal-Vodafone. Kien f'Mejju li għadda li ż-żewġ kumpanniji ħabbru l-pjan sabiex jaqdu r-riżorsi tagħhom f'kumpanija waħda. Il-pjan tħassar wara investigazzjoni dettaljata mill-Awtorità Maltija l-Komunikazzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur. Fil-fatt irriżulta li l-Vodafone u l-Melita ma ssodisfawx ir-rekwiżiti tal-Awtorità li bdiet tinvestiga din l-amalgamazzjoni minħabba tħassib serju f'dik li kompetizzjoni u li kien se jwassal għall-akbar konċentrazzjoni li qatt saret s'issa fl-istorja ta' Malta. Il-ħsieb wara dan il-pjan kien li l-kumpanija tkun aktar iffukata biex toffri servizzi differenti lill-konsumatur. Din l-amalgamazzjoni kellha twassal biex fejn Vodafone Malta kienet dgħajfa tbatti l-Melita u fejn il-Melita hija dgħajfa tbatti l-Vodafone. Fis-stqarrija l-kumpanija Vodafone qalet li ż-żewġ kumpanniji ikkoperaw mal-awtorità biex jiksbu l-approvazzjoni. Il-kumpanija Melita qalet li lan tagħha huwa li jistrutturaw netwerk uniku li jboġġi lil Malta fuq ta' quddiem fost il-pajjiżi l-oħra kollha tal-Ewropa f'termini ta' telekomunikazzjoni. Għal dan l-iżvilupp reaġixxiet il-kumpanija Go li fis-stqarrija laqgħet id-deċiżjoni tal-awtorità li twaqqaf din is-sħubija li fi kliema kien ikun ħażin għall-konsumatur, għall-industrija tal-komunikazzjoni u għal Malta. Qalet l-awtoritajiet aġixxew b'mod professjonali, prudenti u b'kunsiderazzjoni xierqa għar-realtajiet tas-suq Malti matul il-proċess kompless tal-investigazzjoni.